Dwar kultura tal-ilbis, kieku De Soldanis ma kienx jeżisti, konna nafu l-istess informazzjoni li għandna llum? Naħseb li kieku ma kienx hawn De Soldanis kien ikollna ħafna inqas informazzjoni fuq is-soċjetà ta' żmienu ġenerali. Prinċipalment fuq l-ilbis, però kien ikollna ħafna aktar namlu sforz biex naraw xem fid-dokumenti. Il-problema tad-dokumenti fuq il-livell ta' kultura popolari i illi pereżempju l-aħjar sources illi għandna huwa pereżempju l-arkivji, il-każi kriminali pereżempju tal-arkivji tal-Inkwiżizzjoni. Minn hemm għandna ħafna informazzjoni fuq il-perjodu, hemm ħafna dettalji fuq in-nies, x'kienu jilbsu, x'kienu jieklu. Imma li għamel De Soldanis, illi ma sibhomx daw l-arkivi, illi ġabarla fl-informazzjoni u kien bniedem kontemporanju ta' żmienu, ġifieri da mhux ijara pereżempju tal-belt kienu jilbsu il-kapott jew il-mantar. Sibt farka informazzjoni hekk mill-arkivji, De Soldanis jgħidha preċiżament illi tal-belt, ġifieri taż-żona tal-port ta' Malta kienu jilbsu l-irġiel il-kapott jew il-mantar. Per eżempju, tar-raħal kienu jilbsu l-kabozza. Nafu li kienu jilbsu l-kabozza, hemm evidenza li kienu jilbsu l-kabozza, imma fi żmienu hu jispjega, per eżempju, jidħol f'dettalji kbar ta' x'kienu jilbsu in-nies tar-raħal, in-nies tal-kampanja. U din hija xi ħaġa importanti ħafna x'illum aħna tlifnihom daw. Aħna llum ma nagħmlux distinzjoni bejn bniedem tar-raħal u bniedem tal-belt. Illum jista' jiġik persuna li ġej mir-raħal imbiegħed fl-standards Maltin, ġifiri fil-sistema Maltija, imbijat minn kullum kien, ġifiri kull iktar post il-bot, u jiġi jilbes pulit u jista' jitkellem bċertu mod illi laqas tinduna li hu mir-raħal. Fl-antik ma kienx tkun hekk. Fl-antik in-nies kienu jiddistingwu ruħhom minn kif jilbsu ħafna. U d-distinzjoni speċjalment bejn nies tal-kampanja u l-nies tal-belt, speċjalment il-kampanja l-iktar imbeda miċ-ċirki ta' influenza tal-belt, kienet tinħas ħafna. U l-kavallieri, u allura parti mill-perjodu tal-kavallieri fis-seklu 18, kienu jagħmlu distinzjoni bejn dawk li joqogħdu ġol kampanja, u jużaw il-kelma kampanja ġifieri, u dawk li joqogħdu ġol belt. Meta jgħidu l-belt ma jfissirx il-belt Valletta, ma qed jirreferu għaż-żona tal-port kollha, u ż-żona tal-port kollha kienu jgħodu terz tal-popolazzjoni ta' Malta, ġifieri hemmhekk kien hemm din oħra. Il-mod kif jaħsbu, l-istrutturi familjari, kif tiffunzjona s-soċjetà, kif jiżżewġu n-nies. It-taħlit pereżempju fil-żona tal-port, it-taħlit li kien hemm bejn in-nies. Kienet xi ħaġa fantastika, n-nisa tal-bliet kienu jiżżewġu ħafna nies barranin. In-nisa tal-kampanja laqqas kienu joħolmu li jiżżewġu ma' nies ta' raħal ieħor. Aħseb wara kemm ħajżewġulek daw ma' Franċiż jew ma' Taljan jew ma' Grek jew ma' nafxiex jew ma' Tork jista' jkun. Allura hemmhekk toħroġ distinzjoni. U De Soldanis daw id-distinzjonijiet fini josservhom u mhux billi josservhom biss imma jikteb fuqhom ukoll.